Gvern ġdid jara li jkun hemm ir-rieda sabiex proġetti li ġew mwiegħda minn gvernijiet nazzjonalisti jitwettqu. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Birzebbuġa ħdejn il-post fejn suppost il-Gvern Nazzjonalista wettaq il-proġett tal-pitch tal-water polo, il-mexej Laburista Joseph Muscat qal li gvern ġdid se jinvesti f'kumpless illi n-nies ta' Birzebbuġa jkunu kburin bih. U dan sabiex ir-residenti jingħatalhom lura dak illi tieħdilhom u li sallum baqgħu mingħajru. Il-proġett tal-pitch tal-water polo ta' Birzebbuġa ilu imwiegħed mill-gvern għal aktar minn 10 snin iżda x-xogħol fuq dan il-proġett baqa' qatt ma inbeda. Madwar 9 xhur ilu ħareġ ukoll it-tender sabiex jibda x-xogħol iżda x-xogħol xorta waħda għadu ma bedix. Gvern ġdid qiegħed iwieħed illi jmexxi dan il-proġett mill-aktar fis. Qed innagħmlu pledge li wkoll din iċ-ċirkustanza ta' dan il-proġett ħankunu qegħdin immexxuh mill-aktar fis possibbli biex naraw li l-poplu ta' Birzebbuġa jerġa' jkollu mill-aktar fis possibbli kumpless li jista' jkun gburi bih fejn ikun jistgħu jiddevertu jiltaqgħu il-familji tal-lokal fejn ikun jistgħu jilagħbu it-tfal ta' Birzebbuġa. Joseph Muscat qal illi dal-post minn żona ta' rikreazzjoni spiċċa f'post abbandonat fi stat diżastruż, bosta perikli għal dawk li jmorru fl-inħawi tant illi 4 snin ilu kellu jitwaqqa parti mill-ħajt illi jdawwar il-pitch. Fl-2011 kien hemm weda min-naħa tal-gvern fil-budget illi se jinvesti biex jagħmel ground tal-futbol u pitch tal-water polo f'dan il-lokal. Il-tender kellu joħroġ f'Ottubru tal-2011, u mbagħad kellu joħroġ f'Jannar tal-2012, u mbagħad ħareġ f'April tal-2012. U sa issa dan il-pitch għadu f'din is-sitwazzjoni. Gvern ġdid ikun impenjat li wettaq dal-proġett sabiex ikunu ikkumpensati ir-residenti tal-lokalitajiet illi ilhom snin minsijin. U dan nagħmluh bħala parti mill-idea tagħna ta' kompensazzjoni ta' kumpens li hemm bżonn li nataw ċertu lokalitajiet bħal Birzebbuġa li ilhom is-snin ibatu minħabba nuqqasijiet